Il-Prim Ministru Robert Abela qed jinsisti mingħajr ebda tlaqliq illi bejn dak illi ilu jgħid tul dawn l-aħħar ġimgħat xew kontra l-investiment fid-difiża tal-Unjoni Ewropea u dak li ddeċida favorih ftit tal-jimilu fi Brussell huwa kien konsistenti. Dan kif itnej filgħodu meta mistoqsim il-ġurnalisti għal liema raġuni f'Malta għal mod u fil-Kunsill Ewropew iddeċida iswed fuq l-abjad mod ieħor, Abela saħaq illi dan mhux minnu u li fl-azzjonijiet tiegħu hemm kompattibilità għalkemm fl-aħħar mill-aħħar spiċċa metta magħna illi hu ma oġġezzjonax għal konklużjonijiet tas-summit illi ffokaw fuq aktar investiment fid-diviża. Il-verità hi illi bejn il-biża' illi tul dawn l-aħħar ġimgħat ipprova jnissel fil-poplu Malti wawċi kontra l-investiment fid-diviża, diskors deskritt minn bosta bħal wieħed partiġan b'mod sfaċċat għal dak illi finalment baxxa rasu għalih matul il-jiem illi għaddew hemm kollox minn barra konsistenza. Kien il-ħadd 17 ta' Marzu meta fi skola fil-Qawra Abela kien attakka b'insistenza lil min ried l-investiment fid-diviża. Kandidati populisti tan-naħa l-oħra illi jridu illi l-Ewropa tinvesti flusna fl-armamenti u fl-industrija tad-difiża. Biex, bl-aktar mod ironiku, inqas minn ġimgħa wara tela Brussell u vvota propju favur mhux biss l-investiment fid-diviża, iżda fiż-żieda ta' din in-nefqa. Bej id-deċiżjoni li ħadd u bej id-diskorsi li żewġ teħdu tilu totalment. Anzi, hemm kompatibilità sħiħa. Jridu illi l-Ewropa tinvesti flusna fl-armamenti u fl-industrija tad-difiża. Turija ċara u evidenti li Robert Abela għal darb'oħra wetta U-turn enormi waħda illi bħal U-turns preċedenti ma jridx jammetti illi wetta. Minflok qed jisħaq illi preserva n-newtralità ta' pajjiżna fatt li bost esperti u diplomatiċi qed jisħqu illi kien diġà ħsibu gvern nazzjonalista fit-Trattat tal-Unjoni Ewropea meta Malta saret stat membru 20 sen ilu. Fl-aħħar mill-aħħar, b'ammissjoni tiegħu stess, wara kampanja mill-Labor bbażata fuq il-biża' u l-firda, Abela ma oġġezzjonax għal aktar investiment fid-diviża. Kont f'pożizzjoni li ma noġġezzjonax għal konklużjonijiet l-oħrajn. Francesco Catania, Net News.